Kemm taħseb illi għandna bżonn nkomplu nżidu ntambru li s-sigaretti jagħmlu l-ħsara viżavi anke wkoll li wieħed jaqta' nifsu ma jkunx jista' jagħmel ċertu attivitajiet. Is-sinjura għaltlek grazzi anke l-istress illi kelli meta kont nagħmel dawn is-sessjonijiet ta' eżerċizzji fiżiċi kont inħossni ferm aħjar. Ekku. Mela, ara Karl, da dejjem ħajġi minn l-individwu. Jiġifieri aħna nagħmlu tajjeb illi nuru l-dak li jkun x'jista' jiġri jekk pereżempju għal mod tal-kelma naqbadna ma' sigaretti llum x'jista' jiġri jekk ħankomplu npejpu. Jiena nixtieq inwassal il-messaġġ ukoll forsi anke xi awtoritajiet qed jarawna. Kemm hu tajjeb illi nuru wkoll l-istampa sabiħa ta' x'ħajjiġri jekk naqta' s-sigaretti jiena. Għax dak li jkun kif ġieli tkellimna anke jiena u int Karl speċjalment, għandek minnu motivat mill-biża' għandek minnu motivat minn x'se jakkwista. Mela forsi jiena, ħanaqbad ma' suġġetti għaj li għanet il-fuxxaħam, Romina, forsi jiena ma ninkwitax illi morant it-tabib u jisibli il-pressjoni jew id-diabete, imma forsi jistimulani illi ngħid għal-mod tal-kelma illi nilbes ħwejjeġ illi huma iżgħar, sizes iżgħar, illi jiena naqfel il-lazz aktar komdu, li niġri ġirja u mhux tal-li ma naqtax nifsi tal-li nħossni mimli ħajja. Jista' jimmotivani mela dak li ħana kwista. U waqt illi, u hija naturali illi dak li jkun għandna tendenza illi imbeżżawh, kemm ikun tajjeb ukoll li nuruh l-istampa l-oħra ta' x'se jakkwista meta pereżempju jaqta' sigaretti. Ħanivvinta. Jista' jkun vera xi ħaġa possibbli illi kif rajna jiena flok ma nkun waħda jew wieħed minn dawk id-900 li ħallejt din id-dinja, jiena nkompli ngawdi ħajti li tfal lil min inħobb. Għax jiena bqajt ħajja, mela żidt iċ-ċans li nibqa' ħajja u nibqa' ħajja komda. Jista' jkun illi jiena għal-mod tal-kelma intejjeb anke in-nifs tiegħi, intejjeb ir-rieħa li jkolli f'ħalqi. Hemm ħafna affarijiet. Dak li jkun biex jimmotiva ruħu jista' jkunu naqra mit-tnejn, mela kemm il-pożittiv ta' x'ħan akkwista u anke il-biża' ta' dak li ħanitlef, mela jiena pereżempju nibqa' mpejjeb, jista' jkun dak li jgħidulu second hand smoking. Jien nista' nikkawża ħsara lit-tfal illi forsi għafu li għat impejjeb jien li l-om għamiltilom iħsara. Ma kelli lebda skop, pero għamiltilom iħsara. Jista' jkun li daw per eżempju qed joħorġu barra, kulħadd jgħidilhom x'ħadd intenta sigaretti għandek fuq il-ħwejjeġ, mela ma taħsilhomx ommok il-ħwejjeġ daw fajt li nismagħhom ta' kuljum. Jiġifieri jekk imqar impoġġu bil-qiegħda u ngħidu jiena, jekk ħanibqa' mpejjeb x'se nitlef lil min ħanaffettwa ħażin. U min-naħa l-oħra, jiena jekk is-sigaretti nibda niżvoga, pereżempju f'xi ħaġa oħra, nibda niżvoga fl-exercise, niżvoga f'bela kafe, niżvoga fiċ-chewing gum minflok. X'ħan erbaħ, x'ħan akkwista. U dawn mhux naħsbuhom biss il-parir tiegħi Romina, ma huwa approvat li jekk niktbuhom u jekk inħalluhom speċjalment mal-friġġ jew x'imkien fejn kunu ta' spiss u ħanarawhom ħajfakruna. Bħalma jiena biex ma ninsiex nixrob l-ilma, inħalli fl-ixkun tal-ilma fuq id-desk fejn araħ, ħalli jfakkarni. Għaw min jom l-alarm tal-mobile. Għata jibbaw kol di. Mux jek. Biex li kun nixrob aktar ta' spiss.